Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Jien jisimni Miss Mirjana u llum irġajna ntqajna biex naqraw ktieb sabiħ flimkien. Imma llum tfal, qabel ma nibdew naqraw dan il-ktieb, ħanurikom xi karattri li nsibu ġewwa dan il-ktieb. U mbagħad wara, intom tridu tippruvaw taqtaw x'jismu l-ktieb. Tajjeb tfal? Mela l-ewwel karattru li nsibu huwa dan. U dan min taħsbu li hu? Eżatt, dan huwa il-lupu. U mbagħad ħajkollna lil dawn it-tlieta. U dawn huma it-tliet tiqżieqes. Għandna l-qasqus numru 1, il-qasqus numru 2 u l-qasqus numru 3. Allura tfal, x'taħsbu li jismu dan il-ktieb? Eżatt, proset. Il-ktieb li ħanaqraw illum jismu it-tlet żieqes, maqlub għal Malti minn Klera Zoppardi. Ejjew ħalli nibdew naqrawh flimkien. Darba waħda kien hemm 3 żieqes jgħixu flimkien. Jum fost l-oħrajn ġiethom l-idea li jibnu dar kull wieħed. Imma tgħid biex setgħu jibnuha. Bit-tiben qabeż l-ewwel qasqus. Imma t-tieni qasqus kerraħ wiċċu u qal: Le, jien mhux tat-tiben se nibniha, imma tal-injam. It-tielet qasqus la rieda tat-tiben u lanqas tal-injam. L-aqwa djar tal-ġebel qalilhom. U hekk kull wieħed telaq jibni id-dar tiegħu. L-ewwel qasqus sab bidwi u talbu t-tiben. Hu kemm trid, qallu l-bidwi. Il-qasqus ħa biżżejjed biex jibni dar sabiħa tat-tiben. Jum minnhom, waqt li kien qed jistrieħ fuq is-sufan, sema' lil xi ħadd jgħidlu: Qasqus xkejken, ħallini nidħol. Kien lupu kattiv li bil-fors rid jidħol għand il-qasqus. Jekk ma tħallinix, se nibda nonfoħ u nonfoħ u nonfoħ sa ma nwaqqa d-dar. Miskin, kemm ġera l-qasqus imwerwer. Tfal, u intom taħsbu li tkun soda id-dar tat-tiben? Le għandkom raġun, id-dar tat-tiben ma tkunx daqshekk soda. Sa dan it-tant, it-tieni qasqus ra lil xi ħadd jaqta' l-injam u talbu ftit. Hu kemm trid, qallu. Il-qasqus ħa biżżejjed biex jibni dar sabiħa tal-injam. Jum minnhom kien qed iħares mit-tieqa, meta ra l-qasqus jiġri u l-lupu jiġri warajh. Fetaħlu jiġri u reġa' sakkar il-bib sewwa. Qasqus xkejken, jekk ma tħallinix nidħol, se nibda nonfoħ u nonfoħ u nonfoħ sa ma waqqa d-dar. Imsieken, kemm ġrew il-qżieqes imwerwrin? U tfal, intom taħsbu li l-lupu ħajirnexxielu iwaqqa d-dar tal-injam? Iva ħajirnexxielu għax id-dar tal-injam ma tkunx daqshekk b'saħħitha. Sa dan it-tant, it-tielet qasqus mar fraħal fejn kien hemm bennej u talbu ftit ġebel. Hu kemm trid, qallu l-bennej, u l-qasqus ħa biżżejjed biex jibni dar sabiħa u b'saħħitha. Jum minnhom kien qed iħares mit-tieqa,
meta ra żewġ iżieqes jiġru u lupu jiġri warahom. Fetħilhom il-bib malajr u reġa' sakkar sewwa. Il-lupu irrabja u beda jonfoħ u jonfoħ u jonfoħ. Imma kien kollu ta' xejn. Id-dar tal-ġebel ma waqgħetx. Il-lupu beda jdur u jaqgħad mad-dar. Iva, qal wara ftit, naf x'nagħmel, nidħol miċ-ċumnija. Imma l-qżieqes kienu aktar intelligenti minnu. Qabdu n-nar u tefgħu kaldarun bl-ilma fuqu. Il-lupu tela sal-quċċata. Daħal fiċ-ċumnija u ġvum mal-isfel. Ajma kemm waħwaħ u għajat. Il-qżieqes sejħu lill-ġirien biex jgħinuhom, għax kif kienu se jerfgħu lupu daqs dak. Ħarġuh mill-kaldarun u issewħ biex qatt iktar ma jerġa' jagħmel dak li kien għamel. Il-lupu ħarab jiġri fil-foresta, jinej u mbeżza. It-tlet qżieqes baqgħu jgħixu kuntenti flimkien fid-dar tal-ġebel u xi kultant jirrakkontaw lil sħabhom l-istorja tal-lupu li ma rnexxulux jirbħilhom. U b'hekk tfal, spiċċajna din l-istorja tant sabiħa. U issa ħanaddu għall-attività. Mela tfal, miegħi hawnhekk għandi 3 pupazzi tal-karti tal-qżieqes. U issa ħanejdilkom kif nistgħu nagħmluhom. L-ewwel ħaġa li tridu tagħmlu hi li taqbdu biċċa kartonċina bajda li tkun ta' dan id-daqs. M'hemm bżonn tkun ikbar. U mbagħad ħatagħmlu 3 xrieki ta' dan id-daqs. Jekk tkunu tridu, tistgħu tużaw tazza biex tgħinkom fil-forma taċ-ċirku. U mbagħad tfal, ħanibdew impinġu l-qżieqes. L-ewwel ħanibdew billi nagħmlu ċirku biex jirrippreżenta għajnejh. U mbagħad nagħmlu ċirku iżgħar ġo fih. U nagħmlu l-istess għall-għajn l-oħra. U mbagħad hawnhekk nagħmlu ċirku ieħor ikunna ikbar u żewġ tiċriek iżgħar għal ġewwa tal-imnieħer. U mbagħad nagħmlu din il-linja hawnhekk għal ħalq il-ħanżir. U żewġ linji żgħar hawn fuq li jirrappreżentaw is-suf ta' għajnejh. U nagħmlu l-istess ħaġa għaż-żewġ tiqżieqes l-oħra. U mbagħad ħangħaddu għall-widnejn tal-qasqus. Hawnhekk irridu nagħmlu triangolu fuq din in-naħa u triangolu fuq in-naħa l-oħra. U nagħmlu l-istess għaż-żewġ tiqżieqes l-oħra. U mbagħad wara li tkunu lesti, tkunu tistgħu tpinġu il-qżieqes bil-kulur roża. Importanti li tiftakru li għajnejh tħalluhom bojot. U mbagħad wara li tlestu mit-tpinġija, tkunu tistgħu tqasqsu l-qżieqes wieħed wieħed. U wara li tkunu qasqastuhom, tkunu tistgħu twaħħluhom fuq l-istro billi tużaw ftit tejp. U hekk ikolkom il-pupazzi tal-karti ta' 3 tiqżieqes lesti. Nisperaw li tieħdu gost tagħmluhom tfal. U b'hekk spiċċajna din is-sezzjoni tagħna tal-lum. Nispera li ħadtu gost tfal. Jiena nerġa' narakom darb'oħra u miegħi sa nerġa' nġib ktieb sabiħ ieħor. Imma issa tfal, ser ngħidilkom saħħa u ċaw.